Il-paċi miegħek, hekk irġajna intajna flimkienna l-ħsieb ieħor dan l-Avvent. Illum għandna dan il-qari minn San Mark, fejn sentenza partikolari jitkellem dwar Ġwann il-Battista. Ara, jien nibgħat qablek il-ħabbar tiegħi biex iħejji triqtek. Leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert. Ħejju triq tal-mulej, idrittaw il-modijiet tiegħu. Messaġġ importanti ħafna għalina li għaddejjin f'dan iż-żmien ta' preparazzjoni. Warajja għaw dew l-erba' xemat li jirrappreżentaw topics partikolari tal-avvent. It-tama, il-paċi, il-ferħ, l-imħabba. Dawn huma s-simboli daw l-erba' xemat, tlieta vjola, waħda roża li tirrappreżenta l-ferħ u x-xema l-bajda li hija warajja, x-xema l-bajda tirrappreżenta t-twelid ta' Ġesù. Ekku propju din huwa l-messaġġ tal-lum. Il-messaġġ it-topic huwa ta' din il-ġurnata huwa il-paċi. Ejjew kull wieħed waħda minna ifittex li witti it-toroq tiegħu, drittaw il-modijiet. Hekk xi ħaġa importanti li għandna nifhmu hija li Alla lilek iħobbok. Alla lilek irid joħorġok mid-deżert tal-ħajja u jrid waslek fl-art imwieda permezz ta' Ġesù. Għalhekk hija nagħmlu użu xiera minn dan iż-żmien, minn dan iż-żmien tal-avvent, dan iż-żmien ta' riflessjoni fejn l-ewwel nies huwa importanti li aħna fil-ħajja tagħna nifqu u nħarsu fil-ġewwieni tal-qalb tagħna, inħarsu ġewwa fina u naraw aħna kif aħna f'dawn l-aspetti li qegħdin jiġu preżentati lilna. Għandi paċi fil-ħajja tiegħi. U hekk propju permezz dan il-qari jgħidilna ħejju triq tal-mulej, idrittaw il-modijiet tiegħu. Nixtieq infakrek f'xi ħaġa li tiġri fil-pajjiż tagħna. Meta jiġi xi ħadd kbir, meta jiġi l-Papa, x'nagħmlu aħna, x'jagħmlu l-gvernijiet? Ta' Rom jirranġaw it-toroq, jagħmlu ż-żeba. U hekk ukoll aħna rridu nippreparaw il-qalb tagħna għall-miġja mill-ġdid ta' twelid ta' Ġesù. Ta' twelid ta' Ġesù mhux fil-prasiepju, ta' twelid ta' Ġesù fil-qalb tagħna. Nerġgħu nibdew din ir-relazzjoni mill-ġdid, paġna ġdida, kif jgħid il-Vanġelu wkoll illum, fil-bidu. Fil-bidu tal-Evanġelju, fil-bidu tal-aħbar it-tajba ta' Sidna Ġesù Kristu, l-iben tal-la. L-iben tal-la li ġi fid-dinja propju biex itina t-tama, biex itina l-paċi, biex itina l-ferħ u l-imħabba tiegħu. Hekk jalla tagħmel użu xiera minn dan l-avvent u wkoll issib l-okkażjoni, tammetti l-ewwel nies miegħek innifsek li aħna bħala bnedmin għandna nuqqasijiet tagħna. Jekk jiena m'inhiex sa nammetti li jiena dgħajjef, li jiena għandi difetti, kif jista' qalt jiena nirranġhom? Ekk, nħeġġeġ ukoll għal-sagrament, għas-sagrament tar-rikonċiljazzjoni fejn inti, hekk permezz tas-saċerdot, fejn is-saċerdot ikun irrippreżenta lil Ġesù jgħidlek ibni, binti, nubietek maħfura. U hekk ukoll inti tkun tista' titħabbeb mas-soċjetà. Jiġri li ċertu realtajiet inti ma tkunx tista' tirranġa mal-persuna l-oħra, jkun hemm okkażjonijiet li forsi kellek xi argument ma' xi ħadd u l-persuna l-oħra forsi ma ħafritlekx, forsi inti minn ħadd jekk ikun iddispjaċik. Is-sagrament tal-qrar huwa s-sagrament importanti fejn inti terġa' tirrikonċilja mal-Knisja. Inti terġa' tirrikonċilja maħuk ma' oħtok. Alla volja, faħadx il-maħfra diretta minn għandu. Imma s-saċerdot f'isem Ġesù itik il-barka tiegħu, itik l-assoluzzjoni tiegħu. U inti tkompli, kun tista' tkompli tgħix bil-ħajja tiegħek. Ma tħares lura kif jgħid Ġesù u nippoġġi jdejh fuq il-moħrid u jħallers lura. Mhux tajjeb wassal ta' nas mewwiet. Għalhekk għamel użu xiera minn dan iż-żmien tal-avvent, dan iż-żmien ta' tħejjija, dan iż-żmien ta' preparazzjoni bħalma ħafna minna ħejjew id-dar, ħafna minna żbarazzaw id-dar biex ramaw. Hekk ukoll li aħna nagħmlu l-istess fil-qalb tagħna, nollu twapet u nneħħu it-trabiet minn taħt it-tapit. Tajjeb li dan iż-żmien importanti ferm li nifhmu l-importanza tiegħu. Minna ħatiem għandx iktar xi nżid, il-paċi miegħek u l-barka tal-mulej tinżel fuqna l-koll. Saħħa.